Selmulkom fjum tarih kiesaħ frizzat. Anka l-eyebrows qed jiksħu l-immaġina. Edin fi triq il-kbira fis-Siġġiewi. U llum Kbira żomma. Triq il-kbira naqtaw għax kull fejn morru kun triq kbira kun vera dejqa. żmien kienet kbira. Twila Twila. U llum ħammor nintaqgħu ma' mara kbira. Tana. Tlaqna. Helwa, il-marra ħaltaqgħu magħha. 111. Sadattant, kemm infakkarkom malajr dejjem għamlu like fuq il-paġna ta' infrastrutture li kunu tistgħu issegbu lil dal-karattri kollha li aħna niltaqgħu magħhom ġimgħa. U għafsu xer ukoll. U għafsu xie. Xi ġmiel ħana ġantijiela. Ħana ġantijiela. Jalli. Hello. Sorry, qabbatlek ħafna. Vera, ma insomma, naħfirlek. Mela, ċekjaw li inti Gloria, Iva, in excelsis Deo. baxxi rasek, ħatkun Għallu li kompluta, tħobb ħafna l-kulur aħmar. għandiku. U li inti attiva ħafna hawnhekk is-Siġġiewi. Iva. Mela i. Fejn ħad toħodna Gloria l-ewwel. Issa ħammorru id-day center. Tajjeb. Qabad. Ela brazzetti, Hawnhekk dal-kunvent tas-sorijiet. Eħe. Hawnhekk. Anka l-iskola meta kont żgħira kont imur hemmhekk. U vera kont immur is-sajf, kont immur qattaw hemmhekk, noqgħod niżbalhom il-bankijiet u hekk. Meta l-ma mitku ħaddini xi xeba naħrab. Dejjem kont. Jiena twilit. Bitti dejk. Iva, jiena hawnhekk twilit. Ħanibdew hekk, hawnhekk twilit. Kon noqgħod man-nanna, baddej bqajt noqgħod mal-mami, sa bqajna noqogħdu mal-familja hawnhekk. Ġifieri li 66 sena. Ngħix hawnhekk. U hemmhekk kienet isa it-tieni dar tiegħek. Hemmhekk eħe fis-sajf kont immur noqgħod nisbuħ il-bankijiet, konna noqgħod ngħidu rużarju mas-sorijiet u hekk lena tiegħi. U jenna f'di għodu xeba ċelebritajiet. Eħe mela, hawnhekk kienet mimlija tfal, meta konna tfal, aħna hawnhekk mimlija tfal. Dawk it-tappieri qed tarawhom. Dik u hemmhekk oħra konna nilagħbu gwerra Franċiża. Ġob tappieri. Ġob eħe, konna nkunu erba' gruppi. Hemm il-home. Hemmhekk il-home hemmhekk. Dal-bib konna nużawh għal-ħarba buwi. Tittat il-1 to 3 jen. Ejja, tiftakru għan dawk il-lob. il-marka fej. Ejja. Hawnhekk kien hawn ħafna tfal. Allura hawnhekk vera dejjem konna allegrużi. U llum il-ġurnata fit il-kbir joqogħdu ċertu nies ta' ċertu kalibru. Iva. Mhux ħansemmu min. Iva, le, mhux se nsemmu min, però hemm nies minn tagħna wkoll ħafna u tħolin. Glora, fej ġibtna? Hawnhekk ġibtkom il-Day Center ta' Siġġiewi. Aħna l-grupp ta' nhar ta' tnejn il-Babil. Ta' tixka, ta' tixka. U aħna nagħmlu l-crafts pallum. Illum m'hemmx tombla. Illum qegħdin naħsbu għal San Valentine. Dejjem taħsbu bil-qudiem. Eħe, issa għadna kemm żarmajna l-affarijiet tal-miliet, kellna hawnhekk kollox armat, u vera sabiħ, anke pereżempju anke għamilna Christmas tree, għamilniha bit-tires. Għamilna snowman, kollox oriġinali. Issa, intkom kollox intom tagħmlu bejnietkom. Aħna bejniet neħe. Hawnhekk il-post għax impressjonanti dal-post ukoll. Fl-antik kienet skola hawnhekk, hawnhekk fl-antik kienet skola, hawnhekk. Hekk kienet u, hekk kienet. Sabana għandim xi bitħa. Le, hemm misfel hemm bit hemm ground. Imma bħalissa ma nistgħux nidħlu għax imħaffer suppost hemmhekk għandu jiġi night shelter. Suppost diġà bdejna nordu hemm aħna l-anzjani ma du ma wasalx. U hawnhekk hawn ħafna ħbib tiegħek, Hawn dawn kollha ħbib tiegħek. Limmi minn dawk l-iktar waħda law dek fuq ruħha. Le fimni. Kollha ara ma tagħmilhomx naqra bżar fuq imnaħirhom. Fidejk, san, kellimhom naqra, ħankompli impinġi. Kif intom? All right, tajbi, grazzi li wasanna sawt, all right. Tajjeb, kulħadd għaddej blanġli, u? Bħalissa daw qed nagħmlu għal St. Valentine's dejjem nippruvaw nagħmlu xi ħaġa ġdida, għandna ħafna qlub hekk tiġi iktar tard, ħajkonna ħafna qlub u ħafna minn daw xejdulhom Doris. Cupids. Ħanagħmlu ħafna Cupids. Forsi ġi xi wieħed ta' vera u jġibilna xi diamond ring, hekk jew xi ħaġa. Toqgħod attentax wara t-tilqima vleġġa jonqsok issa. Le, jieħdu pjaċir niġu għax qegħdin grupp tajjeb u ngħidu kelma u għandna l-helpers jagħmluna naqra kafe u naqra toast.
Tajjeb, hekk. tadduha ġifieri. Nadduha, dik nadduha, kien, nadduha. Sewa, jiena Looking forward biex Tħall niġu. xogħol għax qed nagħmel Anġlu tiegħi kollox barra għandu ġifieri ħana Le, għattilu, għattilu. Għattilu ejja wkoll. Glo, għal ġibna hawnhekk, dil-kappella jgħidula x'jisimha? Il-kappella tal-Madonna tal-Providenza. U għalik xi tfisser? Għalija tfisser, l-ewwel netta mit-tifla hawnhekk. X'isima It-tifla Daniela. Xieġmil tisem. Vera, naqbel miegħek 100%. U appartu minn hekk jiena nħobb niġi nimxi. Nieqaf hawnhekk, noqgħod ngħid ir-rużarju jew xi talb u ta' veru sulliva lija. Nkun kalma u hekk inħobba wisq il-Madonna. U għawnek issir festa, u xiek. Hawnhekk issir festa l-ewwel ġimgħa, l-ewwel ħadd ta' Settembru. Issir festa u jiġu ħafna jkun hawn il-fira, jkun hawn il-quddies u hekk. U hawnhekk qegħdin jiżżewġu ħafna nies issa wkoll. Sabiħa u impressjonanti. Jitolbuha, u tkun vera mżejna sabiħa ximlew kullim kif għaw bit-tapiti ħomor għaw. Vera tkun sabiħa meta jiżżewġu għaw. Issa minn hawn ħammorru l-aħħar post, imma jien mhux se nhom qed ngħidlek minn Għallabsi għallaw, missa. U ġejna fl-aħħar post illi incidentalment tiġi l-isbaħ bajja wkoll. Vera. Skont starriċ li għamilna. Vera. Xi fisser hawnhekk għalik? Hawnhekk kif isser, minn meta konna żgħar konna niġu hawnhekk id-dadi tagħna kien jiġi. Tista' tgħid rabbejna hawnhekk, kull blata konna nafu. U anke issa, imma qabel fl-antik konna mmorru n-naħa l-oħra x'konna niġu għar nofsinhar. Issa billi niġi fil-ħodu x'in it-tfal ikunu ma jkunux id-dar biex niftehmu niġu għaw. Ħabba li jibdew jidħlu bil-ħut. Allora dik ir-reħa. Ma dawk l-erba' li tqajna magħhom id-daycare jew? No, ġeneralment mar-raġel niġi. Tara. Mar-raġel mela. Mar-raġel niġi. Imma mbagħad ċart għandna l-klikka, mhux. Mbagħad ir-raġel imur mal-irġiel u hawnhekk ikonna l-klikka. Ara kemm titkellmu hawn. Għax inkunu fil-baħar, għax kikun nitgeberbu fil-sinda. Kemm ngħidu. Imma huwa post speċjali naħseb għalik u għal ħafna nies li jiġu jgawdu din il-ġimiel tan-natura. Iva, u t-sapporti skanta lavorja nkunu qegħdin impaċċu, għax daqqa ngħidu ħaġa daqqa oħra, vera nkunu ta' sapport ukoll ta' xulxin. Issir veru ħbieb ta' vera ssir ħbieb. Gloria, aħna f'da ftit ħin li għamilna fl-imkien, sirna nafu kemm tħobb in-nies, il-ħbiberija. Iva, Dik naħseb importanti għalik. Iva, importanti ħafna jiena tiegħi għal lavorja għandi l-problemi tiegħi kulħadd jaf x'inhuma. Jiena kieġi xi ħadd jitlobni l-għajnuna ħantilu żgur. Naħseb li tħobb tiġbor in-nies. Iva, minn meta kont żgħira konta. U aħna nirringrazzjawk tal-qisam ta' kollu magħna. Welcome, u grazzi Tom tal-li ġejtu turu naqra sboħija tas-siġġieri. Viva Viva s-siġġieri!